F'Kastilja qed ikomplu l-manuvri diretti biex ix-xogħol ta' stampar kollu li jsir minn dipartimenti, entitajiet, skejjel u uffiċċji governattivi ikun ċentralizzat tal-Istamperija tal-Gvern li għandha r-riżorsi umani biżżejjed biex tlaħħaq mal-volum tax-xogħol u wis inqas għandha makkinarju biżżejjed biex ilaħħaq mal-volum tal-istampar. Dwar dan komplit ir-rapport tal-Gazzetta Il-Mument li taħt il-kappa taċ-ċivil, il-volum tal-istampar u wieħed qawwi ħafna u bosta drabi dak li jiġri li kull organizzazzjoni taħseb ar-rasa kif tagħmel dan ix-xogħol, probabbilment wara li tkun talbet numru ta' offerti għax-xogħol li jkun se jsir. Għalkemm din il-prassi dejjem kienet fis-seħħ, minn ftit tax-xhur ilu hawn jidher li terzi f'Kastilja tefgħu ħarsithom fuq l-Istamperija tal-Gvern għaliex fehmu li bi ftit manuvri sottili jista' jkun hemm gwadan finanzjarju dirett jew inkella gwadan finanzjarju indirett. Għalhekk minn Kastilja nħarġet ordni biex id-dipartimenti, l-entitajiet, l-iskejjel u l-uffiċċji kollha tal-Gvern b'mod immedjat jibdew jgħaddu x-xogħol kollu tal-istampar li jkollhom lill-Istamperija tal-Gvern. Sorsi li tkellmu mal-Mument żvelaw li l-ħsieb wara dawn il-manuvri hu li issa x-xogħol mill-Istamperija tal-Gvern jibda jingħata b'direct orders lil stampaturi oħrajn, naturalment viċin terzi f'Kastilja u wkoll viċin il-Partit Laburista, dejjem bl-iskuża li ċertu xogħlijiet ma jkunux se jitlestew fil-ħin. Il-Mument għandu diġà f'idejh ismijiet ta' stampaturi viċin terzi f'Kastilja u oħrajn tal-Partit Laburista li se jkunu qed jibbenefikaw minn dawn il-movimenti. Stamperija partikolari viċin il-Partit Laburista li tixtri l-karta u materjali ieħor mingħand il-Casco Paper and Beyond hija fost dawk li jimmirata biex tmur tajjeb dawn il-manuvri. Persuni f'din l-istamperija partikolari diġà jokkupaw karigi importanti fih dan l-istrutturi taċ-ċivil jew inkella jibbenefikaw minn direct orders fl-installazzjonijiet b'rebħ ta' ċerti kuntratti.